Imut l-eks Ministru Michael Falzon fl-età ta' 79 sena. Sa din il-ġimgħa stess ħasem fil-programm ta' diskussjoni ekstra u l-ħadd fil-Malta Today kellu koll opinjoni tiegħu illi fi kliem il-ġurnalist u preżentatur ta' ekstra fuq TVM Xavier Balzan dejjem tkun kidba li fiha ma jkunx hemm kantunieri. Kien persuna li bħala opinjonista, bħala persuna kien kritiku wkoll ta' mhux biss tal-gvern jew anke tal-oppożizzjoni, kien persuna li kellu tista' tgħid l-esperjenza kollha u fl-istess kien kapaċi ħares u jagħti analiżi u perspettiva differenti li tanti hija bżonn juża anke fil-qasam ġurnalistiku għandna naħseb noqqas kbir ta' nies veterani. Is-Sur Balzan għall il-Perit Falzon dejjem kien bniedem illi fil-politika u ilin minna qatt ma hu mod kliemu, dejjem kien dirett u jesprimi dak li jemmen. U kien bniedem li apparti li kien politiku ċerti ċirkustanzi anke kontroversjali. Naħseb irridu niftakru ukoll bħala persuna li kien kruċjali biex fil-92 nieda jew tista' tgħid il-Planning Authority u riformi fil-pjanar li tant kienu meħtieġa fil-pajjiż. F'kidba fuq il-mezzi soċjali il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela sellem lil Perit Falzon u fakkar il-livell professjonali tiegħu meta snin ilu kien involut fi twaqqif ta' waħda mill-ikbar assoċjazzjonijiet tal-pajjiż, l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin l-MDA, li serva wkoll bħala l-ewwel president tagħha. Qal li ftit ġimgħat ilu l-Perit Falzon marandu u kellhom diskursat interessanti dwar kif jaraw il-futur ta' Malta u kif jista' jitjieb. Il-Prim Ministru Abela għal il-Perit Falzon kien Ministru li ta' servizz lil pajjiż u għalkemm kellhom opinjonijiet differenti rispett ma naqas qatt. Huwa wassal il-kondoljanzi lil familja Falzon. Anke l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wassal il-kondoljanzi lil familja Falzon. F'kidba fuq il-medja soċjali Dr. Grech sellem lil Perit Falzon, ex-Ministru Nazzjonalista u politiku illi serva f'diversi karigi importanti, kemm fix-xena politika ma wkoll fih dan organizzazzjonijiet importanti fil-pajjiż u anke fil-medja, inkluż il-medja tal-Partit Nazzjonalista. Kondoljanzi twaslu wkoll il-familja Falzon minant il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u mill-Speaker Angelo Farrugia. Iż-żewġ partiti, il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista, selmu wkoll lill-memorja tal-Perit Falzon. Il-Perit Falzon kien elett tal-ewwel darba fil-Parlament fl-1976 f'elezzjoni każwali fuq l-10 distrett elettorali u wara baqa' jiġi elett bħala membru parlamentari fl-elezzjonijiet ta' wara tal-81, 87 u 92 meta tela minn żewġ distretti. Serva bħala Ministru għall-Iżvilupp tal-Infrastruttura, għall-Ambjent u għall-Edukazzjoni. Il-mewt tiegħu tħabbret il-ħadd filgħodu. Kien ukoll kontributur regolari ta' diversi ġurnali u gazzetti oħra fosthom l-istess gazzetti tal-Partit Nazzjonalista, In-Nazzjon u Il-Mument, u sa ftit ilu anke fis-Sunday Times u l-Malta Today. Fl-2004 kontesta wkoll l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista.